5% tal-popolazzjoni qed jixtru l-mediċin online, 6% minn dawn irrapportaw effetti kollaterali, jiġifieri side effects negattivi. Dan ir-riżulta minn stħarriġ li għalih wieġbu 917 persuna. Ir-riżultati tal-istudju kienu pubblikati fil-ġurnal tal-Euromed Pharmacy li huwa pubblikat mill-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Farmaceutika. F'dan l-istħarriġ 19.6% biss ħassew li x-xiri tal-mediċina mill-internet huwa sikur daqs meta tixtri l-mediċina minn spiżeriji lokali. 30 minn 47 parteċipant li ordnaw il-mediċina online qalu li jagħmlu dan minn spiżeriji tal-internet fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li 6 parteċipanti użaw spiżeriji online minn barra l-Unjoni Ewropea. Żewġ raġunijiet għaliex il-pubbliku xtara mediċina online kienu għal prezzijiet orħos u nuqqas ta' mediċini disponibbli lokalment. Fil-Belt Valletta staqsejna lil pubbliku x'jaħsbu dwar dan, ħafna kienu tal-fema li ma jixtrux mediċini mill-internet. Le, nippreferixxi nixtriha minn hawnhekk. Għaliex? Inkun naf x'in nixtri u l-għalmanet ituk pariru. Għax hemmhekk ma tistax tgħid xi se jibgħatulek. Le, ma qbix. Għaliex le? Għax kemm min ikun jaf il-kompjuter, min jaf il-kompjuter, jissu jibbatulu mediċina oħra, meskaduta, mhux mill-Ewropa, mill-Ewropa. Lajn xej ma nixtri, xej affattu. Għax minix mdorri nixtri online. Le, ma nixtri xej, mhux mediċini biżbadi. Ma mhux mediċini. Le, nippreferi b'riċetta speċi u consultation ma' tabib jew anyone. Misli ma tantx nafdhom, jien mill-online ma nixtri xejn. Ġifieri bat mediċina naħseb iktar perikoluża jien. U inti tikkonsidra tixtri mediċina mill-internet? Le ta' aħjar tmur l-ispiżjar u tkun taf x'qed tixtriw. Le. Għaliex le? Għax ma taqsu graxu fuq il-saħħa tiegħi u żgur li le. L-istudju jirreferi wkoll għal studju li sar ma' 31 tabib u 80 spiżjar li jaħdmu fi spiżeriji kummerċjali. Minkejja li l-maġġoranza tagħhom huma favur l-użu tal-ispiżeriji tal-internet jekk is-sors ikun wieħed affidabbli, ħafna kienu dawk li esprimew nuqqas ta' fiduċja fuq is-siti u anke biżgħat dwar is-sigurtà fl-użu tal-mediċini. It-ħassib ewlieni fost l-ispiżjara kien fil-kwalità tal-mediċini li joriġinaw minn spiżeriji online. Il-mediċini li jinbijaw mingħajr riċetta tat-tabib kien meqjus bħala l-akbar riskju għal pazjenti li jużaw spiżeriji tal-internet. Riskju ieħor li semma mill-ispiżjara kien li l-prodott ma jgħaddix minn verifiki meħtieġa biex jassigura kwalità u sigurtà, kif ukoll il-persuni taħt l-età jistgħu jordnaw sustanzi kontrollati u mediċini li jkunu skaduti mhux sikuri jew inkella folozz.